Nhar it-tnejn l-aħbarijiet fl-Iżvezja TV4 irrapportaw kif l-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet neħħiet mill-pjattaforma tagħha żewġ fondi oħra b'wieħed minnhom irreġistrat f'pajjiżna. Dan f'investigazzjonijiet li saru wara li faqqa l-każ tal-Falcon Funds, il-fond li tiegħu l-eks Ministru Tonio Fenek huwa direttur. Min investigazzjoni li saret fuq dawn iż-żewġ fondi ġodda irriżulta li l-moħħ warahom hemm persuna li l-Pulizija Żvediża qed tinvestiga fuq konnessjoni ta' frodi u serq ta' identità. Id-deċiżjoni ttieħdet ftit xhur wara li l-Aġenzija ħadet deċiżjoni simili brabta mal-Falcon Funds, każ li wassal biex il-Gvern Żvediż jippjana liġijiet ġodda fl-interess tal-klijenti. Il-fondi li tneħħow huma Fondeum li hu rreġistrat f'pajjiżna u GFG Sikaf irreġistrat fil-Lussemburgu. Qed ikun allegat li dawn ħadmu b'sistema simili għal dik ta' Falcon Funds, jiġifieri li persuni b'nuqqas ta' esperjenza ħeġġew pensjonanti jitrasferixxu tfaddil tagħhom għal dawn il-fondi. Iż-żewġ fondi għandhom ħafna elementi komuni, fosthom li huma l-aktar fondi li jiswew il-flus u tnejn li huma għaddejjin minn prestazzjoni ħażina ferm b'konsegwenza li l-klijenti qed jitilfu ħafna flus. Iżda mhux biss, mill-investigazzjoni li saret irriżulta li ż-żewġ fondi huma mmexxija mill-aħwa Sternek ta' nazzjonalità Żvediża. Persuni akkużati b'involviment fond ieħor li kien investigat mill-Pulizija Żvediża fuq suspetti ta' frodi u serq identità. Akkużi li waqgħu minħabba nuqqas ta' evidenza. L-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet pruvat terġa' tiftaħ l-investigazzjoni dwar il-każ, tentattivi li fallow. L-Aġenzija Żvediża għall-Pensjonijiet tkellmet mal-ġurnalista li qed tinvestiga l-każ u qalet l-investigazzjoni li qed issir qed turi li hemm konnessjoni bejn tal-Falcon Funds, il-fond li tiegħu Tonio Fenek u direttur u dawn iż-żewġ fondi. Intant, Gazzetta Żvediża rrappurtat dwar email li ntbatet lil SVD Business mill-kelliem għall-MFSA Kid Zara. Fl-email Zara qal li l-kumpaniji finanzjarji kollha li huma reġistrati f'pajjiżna jimxu skont ir-regolamenti Maltin u d-direttivi tal-Unjoni Ewropea. Qal li l-awtorità tagħmel due diligence tal-operaturi li minn għandhom tistenna onestà u integrità. Dwar Falcon Funds, Zara qal li l-MFSA ma kellha ebda informazzjoni dwar attivitajiet kriminali li setgħu kienu involuti fihom l-operaturi. Żied jgħid li fl-isfond tal-investigazzjonijiet li qed isiru l-MFSA lesta toħroġ sanzjonijiet fl-interess tal-klijenti.